Il-Mużew tal-Katedral tal-Imdina sar l-ewwel wieħed f'Malta tajjeb għal persuni li jbatu mill-awtiżmu. Dan permezz ta' proġett innovattiv biex it-tfal bl-awtiżmu ikunu jistgħu jżuru l-mużew f'ħinijiet speċjalizzati għal-jom. Bekk kif spjega Tony Kassar, il-persuna responsabbli mill-proġett, dawn ikollhom ambjent sikur għalihom partikolarment minħabba din il-kundizzjoni. Barra minn hekk inħolqot ukoll safe room fejn persuna li tħossha diżorjentata tkun tista' tingħata l-ewwel għajnuna ma' dak qrib tagħhom. Għall-Arċisqof ta' Malta, Monsinjur Charles J. Xikluna, dawk li jbatu minn din il-kundizzjoni huma nies speċjali b'sensibilità qawwija għall-arti, il-mużika u l-matematika fost l-oħrajn. Għalli permezz ta' dan jafu jissensibilizzaw is-sensi tagħhom. U f'ambjent ta' sbuħija jafu wkoll jistimulaw is-sensibilità tagħhom, isiru iżjed konċi anke li misbuħija jistgħu jikbru fl-ispirtu. Kompla li danu messaġġ bejn l-organizzazzjonijiet kollha involuti fil-waqt li appella biex dawn il-postijiet jinfetħu aktar għal kulħadd. Fil-Mużew tal-Katedral tal-Imdina hemm ta' kollezzjonijiet privati importanti ta' artisti, fosthom dawk li jinsabu f'kollezzjonijiet privati. Il-proġett bris it-tfal li jbatu mill-awtiżmu seta' jsir wara li l-Fondazzjoni Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi kisbet fondi f'isem il-Mużew tal-Katedral. Dan jilħaq il-qofol ta' sentejn ħidma biex ikun aġġornat għaż-żminijiet tal-lum u jkun aktar aċċessibbli. Il-viżitaturi li jbatu bl-awtiżmu se jgawdu minn dan is-servizz wara li l-impjegati tal-mużew ingħataw taħriġ intensiv fil-waqt li nħolqu mapep multisensorjali li jindikaw żoni speċifiċi aktar għalihom. Informazzjoni oħra f'dan is-sens tista' tinkiseb ukoll mis-sit elettroniku tal-mużew.